Il-komunità tal-avjazzjoni Maltija qed tiġbor donazzjonijiet ta' ekel u flus sabiex tgħin lill-komunità fil-kapitali Lebaniża, Beirut. Dan wara l-esplużjoni qawwija li seħħet fl-4 ta' Awwissu li għadda u li ħallit ħerba sħiħa. F'din l-esplużjoni nqatlu aktar minn 100 persuna u 4000 persuna oħra ndarbu. Barra minn hekk, diversi persuni spiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom wara li saret ħsara konsiderevoli fl-infrastruttura tal-belt. One News kellem mal-Kaptan Charles Patch li qed joħsib dan il-grupp flimkien ma' grupp ieħor ta' nies flimkien mas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar li se jkunu qed jibagħtu l-affarijiet ġewwa l-Libanu. Bħala inizjattiva ovvjament nixtiequ li nibagħtu prodotti li jixtaw minn Malta, prodotti li hemm bżonn ġewwa Lebanon bħalissa, ikel, mediċina, anke affarijiet ta' tfal għax hemm problemi kbar bit-tfal li huma għandhom nuqqas ta' affarijiet li ovvjament nagħmluhom il-ħajja daqsxejn iktar aħjar milli llum. Din hija t-tieni esperjenza ta' Patch, hekk kif lura fl-2005 grupp ta' Maltin kienu bagħtu l-affarijiet lejn l-Indonezja wara tsunami li ħakem lil dan il-pajjiż. Dan il-grupp Malti se jkun qed jibgħat dawn il-prodotti fil-bidu ta' Settembru li ġej, hekk kif kumpanija Maltija offrit l-ajruplan tagħha sabiex iġġor dawn il-prodotti direttament lejn Libanu. Il-Kaptan Charles Patch appella lil Maltin li minn dejjem kienu ġenerużi u issa se juru dan billi jgħinu lin-nies ta' Beirut. Dejjem konna ġenerużi Maltin, dejjem rajna kif nagħtu l-għajnuna tagħna u naħseb jien llum il-ġurnata anke meta nħossu x'idin nħossu aħna nħabba l-Covid, wieħed għandu jifhem kemm tista' tkun għar. Ġifieri kultant titgerger mingħajr ma tirrealizza kemm tista' tkun għar. Wieħed jista' jgħin billi jibgħat messaġġ fuq in-numru 50619280 jew jibgħat permezz ta' email fuq lebanon@hillandlamb.com.